Jina Josefina Beyer Grek natikom merħba u nilqakom miegħi għal dan ir-raba' programm sensiela laboratorji. Il-programmi fejn qegħdin nagħtu kreditu lil xjentisti Maltin illi qegħdin jagħmlu xogħol imprezzabbli. Kemm hu sabiħ illi nagħtu kreditu illi xi ħadd illi qed jagħmel isem tajjeb lil Malta barra minn xtutna. Per eżempju, ninħobb ħafna nsegwi l-kantu l-modellar, allura meta jasal il-Eurovision nieħu gost nfittex fuq stazzjonijiet televiżivi biex nara il-kantant jew kantanta Maltija kif inisejra fil-konkors jew anka fil-każ tal-immodellar fil-Miss Malta jew Miss World jew dawn it-tipi ta' konkorsi. Però mhux dawn biss ikunu qegħdin jirrappreżentaw lil Malta barra minn xtutna, jeżistu ħafna professjonisti u xjentisti illi sfortunatament għajla nisimgħu bihom. U appuntu dawn il-programmi huma immirati biex aħna insiru konxi ta' dawn in-nies verament bravi li qegħdin jagħmlu isem tajjeb lil Malta barra minn xtutna. Illum ukoll se niltaqgħu max-xjentista u min hi din ix-xjentista li se niltaqgħu magħha ħanaraw dan is-servizz. Il-protagonista tal-programm tal-lum laboratorji hija Dr. Josette Camilleri. Twildet fl-4 ta' Awwissu tal-1970. Hija gradwat mill-Università ta' Malta fl-1992 bħala dentista. Iddedikat l-ewwel ftit snin tal-karriera tagħha billi taħdem fuq bażi part-time u trabbi l-itfal tagħha. Josette għandha żewġ titfal u llum għandhom 11-il sena u 14-il sena. Fl-1999 bdiet taħdem full-time mad-Dipartiment tas-Servizzi Pubbliċi ġewwa l-Isptar San Luqa sal-2007. Sa dan it-tant Josette komplet tistudja sakemm fl-2002 iggradwat b'Master's Degree. Imma ma waqfitx hawn. Fl-2007 Josette iggradwat PhD. Issa bdiet taħdem ukoll bħala lecturer fuq bażi part-time fil-Fakultà tad-Dentisti fl-Università ta' Malta. Insellimlek Josette, għadna kif rajna dak is-servizz li rajna fuq minni Josette Camilleri, però ħan nistaqsik xi domandi. Meta kont żgħira inti x'immotivak illi tagħżel is-suġġetti tax-xjenza? Meta kont l-iskola ma tantx kellna suġġetti x'nażlu, konna nieħdu l-lingwi kollha li kien jinkludi l-Arbi, Taljan, il-Franċiż u ħafna lingwi, u kien hemm żewġ klassijiet, kien hemm klassi ta' Shorthand and Typing u klassi ta' Sciences. Ma tversi ma tantx kien hemm għażla ddeċidejt li nħu Sciences. Aktar tard wara li lestejt l-iskola sekondarja u forsi anke sixth form, meta kont l-università, x'immotivak illi tagħżel il-kors tad-dentisti? Again, kien hemm numerous clausus, jekk inti jkollok physics, chemistry u biology, titgħażel jew tilħaq spiżjar jew tabib jew dentist. Il-kors tat-tobba, tal-mediċina u d-dentisti kellu numerous clausus, jiġifieri jażlu l-ammont ta' studenti li jidħlu f'kull kors. Għad kors tad-dentisti konna jidħlu 12 kull sentejn. Kienet daqsxejn ta' challenge qed nipprovet l-iktar ma nintażilx u nagħmel xi ħaġa oħra. Applikajt u ntażilt kemm mal-mediċina u kemm mal-dentistry u ddeċidejt li nsir dentista. Kien hemm xi aspetti li ma kontx konvinta dwarhom jew forsi li kienu jbeżżawk? Ibeżżawni iva ħafna, konna nagħmlu l-ewwel sena tal-kors, konna naħdmu fuq il-katavri, fuq l-irjus tan-nies mejta ġifieri, u kienet xi ħaġa li ma kienet toġobni xejn. Fil-fatt kont konvinta dak iż-żmien li ma kontx tajba biex insir tabib hemmhekk, għax kont nibża minn kollox. Iktar tard meta bdejna naħdmu fuq il-pazjenti għall-bidu kont nitqażżes ħafna il-fatt li tiddaħħal idejk bħal xi ħadd tal-volja b'lingwanti u libsa mhux xi ħaġa li kienet tattirani ħafna, imma mbagħad qisek biżmien tidra tibda tikkumpatixxi, tħenn u tidra naħdem anke mal-morda. Kif tiddeskrivi l-esperjenza tiegħek matul il-kors tad-dentisti sakemm iggradwajt? Huwa kors sabiħ, fih ħafna x'tagħmel, tagħmel ħafna studju ta' mediċina u tagħmel il-kors mat-tobba wkoll. Plus hekk jinkludi wkoll il-kors
ħafna xogħol fuq materjal u ħafna xogħol kliniku li fih sabiħ li għalkemm hemm ħafna x'tagħmel huwa varjat għaliex inti filli tkun qiegħed laboratorju taħdem fuq id-dentaturi u tagħmel xogħol prattiku bidejk. Filli tkun qiegħed l-klinika tara l-morda, għal kollok il-lectures huwa xogħol varjat ħafna li ma tantx għandek free time fil-kors. Għaliex fil-għodu konna nagħmlu l-ħinijiet kollu klinik u tissib il-pazjenti inti wkoll. Biex issib pazjenti li jridu jinqdew għand student daqsxejn diffiċli. Jidrawk biżmien u jieħdu si jħobbok ukoll, imma sakemm jidrawk ftit kien ikun daqsxejn diffiċli. Eventualment, speċi tidra tilmu fil-ħodu għal-klinik wara nofsinhar tmur għal-lectures u sabilli li toqgħod tistudja. Fis-servizz smajna wkoll li inti wara li gradwajt bqajt taħdem part-time biex ittrabbi tfal. Kemm tagħti importanza lill-familja? Tajta dejjem ħafna importanza, jiena ddeċidejt li eżatti kif nġib l-ewwel degree, ddeċidejt li niżżewweġ u ddeċidejt li kolli tfal. Dejjem ħsibt li tkun idea tajba li trabbi tfal meta tkun għadek żgħira, qatt ma kelli aspirazzjonijiet li ħanilħaq xi ħaġa li l-ħaq dentista kienet diġà achievement kbir. Ma kelli xejn pjanat, kien achievement kbir ħafna u għadd tista' tniżżewweġ u noqgħod id-dar ma' tfal. Fil-fatt kelli żewġ tfal, kont inżomm part-time żgħir mal-università nagħti ftit lectures noqgħod ftit mal-istudenti nagħmel clinical sessions. Żatti ġifieri kif kelli t-tieni tifla, kważi l-mama tiegħi l-iktar li ħeġġitni biex nerġa' noħroġ naħdem qatt li xħela studjaj dak l-istudju kollu qiegħda d-dar ma tagħmel xejn. U kont applikajt biex nidħol naħdem dentista mal-gvern, ġifieri tħadd fis-servizz pubbliku. Se nifqu ftit hawn ħalli issa jinkomplu naraw it-tieni parti tas-servizz biex insiru nafu aħjar min hi Josette Camilleri. Fl-ewwel parti ta' dan is-servizz ġiġa smajna illi l-ewwel xogħol ta' Josette wara li gradwat bl-ewwel grad mill-Università ta' Malta fl-1992 kien li saret dentista fl-Isptar San Luqa. Matul is-snin Josette ġiet imlaħqa reġistrar in Oral Rehabilitative and Preventive Dentistry. Fl-2002 hija rebħet Commonwealth Scholarship u marret sena ġewwa l-Ingilterra biex tkompli l-istudju tagħha għal PhD degree. Fl-2005 hija kienet l-assistenta tar-riċerka għal professur Pitford fid-Dipartiment tal-Biomaterials GKT Dental Institute f'King's College f'Londra. Bejn l-2005 u l-2007, Josette saret Assistant Lecturer fid-Dipartiment tal-Bini u Inġinerija Ċivili fil-Fakultà tal-Ambjent Mibni fl-Università ta' Malta. Kienet ukoll tagħti xi lectures fil-Fakultà tad-Dentisti. Bejn l-2006 u l-2008 saret id-Deputy Director fil-Laboratorji tal-Inġinerija Ċivili fid-Dipartiment tal-Building and Civil Engineering. Mill-2007 li hawn Josette hija Lecturer tal-Materials Science fl-istess fakultà, kif ukoll Lecturer in Conservative Dentistry and Endodontics fid-Dipartiment tad-Dentisti. Fl-2008 hija rebħet scholarship offrut mill-Italo Maltese Executive Program for Cultural Cooperation u minn dan l-scholarship inbdiet kooperazzjoni mal-Università ta' Bologna ġewwa l-Italja. Wara dak is-servizz li rajna hemm diversi punti li nixtieq nistaqsik dwarhom. L-ewwel ħaġa hi li smajna illi fl-ewwel ftit snin tal-ħidma tiegħek inti kellek il-karika ta' Registrar in Oral Rehabilitative and Preventive Dentistry. Tispjegana ftit x'ifisser dan? Dana kien ġob li ħadd mal-gvern, eżatti kif jiġifieri rabbejt it-tfal u hekk tħadd naħdem mal-gvern. Dan ix-xogħol kien jinkludi li inti tieħu kura tal-pazjent. L-ewwel tibda bit-tindif ta' snien li jitgħallimhom il-pazjenti jżommu snienhom notfa kif jaħslu x'għandhom jagħmlu biex iżommu snienhom f'saħħithom. Imbagħad meta jsir il-ħsara, tagħti każ il-ħsara li jkun hemm fil-ħalq. Jiġifieri jekk ikollhom bżonn jagħmlu x'kollhom xi toqba f'xi sinna timlijilhom, jiġifieri jinkludi xogħol ta' mili, root canal treatment li jinkludi huwa l-esperjenza fejn għandi l-iktar esperjenza jiena. Root canal treatment huwa bażikament li inti tiftaħ is-sinna bil-perm kollox, tnaddafa u timliha li huwa il-post tar-riċerka fejn qegħdin nagħmlu riċerka li dawn il-materjali kollha. Qed tifhem, barra minn hekk kont nagħmel ħafna dentaturi wkoll għaliex meta s-sinna tispiċċa tinqala jkollok bżonn terġa' tagħmel is-sinna fil-post billi tagħmel